Mara rreżistiet lill-uffiċjali li kienu qed jeskortaw għall-qorti u nsistiet li mhux se tmur il-ħabs wara li ġiet miċħuda l-ħelsien mill-arrest fuq akkużi ta' traffikar uman. Amira Kadrawi, Maltija ta' 27 sena li toqgħod għawdex, għajtet, bkiet u mbuttat lill-uffiċjali nisa li kienu se jaħduha lejn il-faċilità korrettiva ta' Kordin wara li ħarġet mill-awla. Fil-fatt malli ħarġet mill-awla, l-akkużata bdiet tajjat u tajt li mhux se tmur il-ħabs. Din imbagħad reġgħet daħlet fl-awla fejn kien se jibda smigħ ieħor. L-uffiċjali kkalmawha u ħarġuha mill-awla, iżda l-mara baqgħet tinsisti li m'għamlet xejn ħażin u m'hemm l-ebda evidenza. Is-sitwazzjoni komplet teskalek kif il-mara maċċettat li tilbes il-manetti u tittieħed fil-faċilità korrettiva. Eventwalment il-mara nżammet taħt kontroll wara ħafna qajjat u anki kliem ħażin. Aktar kmieni l-investigaturi qalu fil-qorti li l-mara ġiet arrestata bħala r-raba suspettata f'każ li jinvolvi żewġ nisa mill-Amerika t'isfel li ddikjaraw li ġew sfurzati fil-prostituzzjoni. 3 irġiel ġew arrestati diġà brabta ma' dan il-każ nhar il-ġimgħa li għadda u baqgħu jinżammu arrestati. Il-mara wieġbet mhux ħatja li b'mod ripetittiv u anki bi vjolenza psikoloġika sfurzat lill-allegati vittmi fil-prostituzzjoni. Hija ġiet akkużata wkoll li kkawżat lil vittmi biża' li tinduża vjolenza fuqhom li kellhom jgħixu mill-qlieħ tal-prostituzzjoni li assistiet lill-akkużati l-oħra biex iwettqu dan ir-reat u li kienet involuta fit-tmexxija ta' burdell. L-Ispetturi Joseph Busuttil qal li l-investigazzjoni issa hija kompluta u l-ewwel seduta ta' 3 allegati akkużati l-oħra hija skedata l-ġimgħa d-dieħla. Meta ġiet miċħuda l-ħelsien mill-arrest, l-Ispettur spjega kif il-mara pruvat tistaħba qabel ma eventwalment ġiet arrestata. L-indirizz tagħha kien irreġistrat f'garaxx li riżulta li kien post abbandonat li ma kien jgħix ħadd fih u allura l-pulizija ma setgħux isibuha mill-ewwel. L-allegati vittmi għadhom iridu jiġdu u dan wassal ukoll għal biża' ta' intralġ tal-provi. L-Ispetturi rimarka li traffikar uman huwa reat serju ħafna, filwaqt li l-avukat tad-diviża argumentat li f'dan l-istadju l-akkużata għadha preżunta innoċenti. Il-Maġistrat Lara Lanfranco ċaħdet il-ħelsien mill-arrest u l-qorti ħarġet projbizzjoni fuq il-pubblikazzjoni tal-ismijiet tal-vittmi.